L-sfidi tal-migrazzjoni kienu l-qofol tal-laqa bilaterali bejn il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Greċja Nikos Dendias u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Malti Ian Borch. Il-laqa saret fil-Ministeru il-Belt. Il-Ministru Borch fakkar li Malta u l-Greċja għandhom relazzjoni b'saħħitha li tmur lura għall-1966. U qal li fil-laqa ġiet diskussa r-relazzjoni ta' bejn iż-żewġ pajjiżi kif ukoll opportunitajiet ġodda li jistgħu jimirħu fihom b'mod partikolari fl-industrija tal-farmaceutika u fis-settur tat-turiżmu. Iddiskutejna l-isfidi fir-reġjun tal-Mediterran, iddiskutejna anke l-aħħar żviluppi tal-ftehim bejn il-gvern tal-Prim Ministru Dbejba fil-Libja u il-gvern Tork, u allura l-pożizzjoni li tagħna dik tal-Unjoni Ewropea tkellimna wkoll fuq l-aspetti bilaterali, il-ħidma ta' bejnietna jekkux turiżmu, jekkux kultura, il-kummerċ li rridu nasħu iktar fuqu meta nitkellmu fuq affarijiet u politika barranija, kif ukoll anke l-impenn li ħajkollna Malta mill-ewwel ta' Jannar li ġej fejn għal sentejn se nkunu fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda u allura it-temi jaħarqu illi għandna qudiemna. Ġiet diskussa wkoll is-sitwazzjoni fit-Turkija kif ukoll fil-Libja, kif ukoll sforzi Ewropej li qed isiru fuq il-klima u l-enerġija. Iddiskutew ukoll il-prijoritajiet ta' Malta hekk kif għas-sentejn li ġejjin se jkollha siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Spjega kif Malta se tkun vuċi b'saħħitha għad-dialogu kif ukoll għall-istat ta' dritt internazzjonali kif ukoll għar-regoli bbażati fuq l-ordni internazzjonali. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Grek Nikos Dendias qal li ż-żewġ pajjiżi għandhom relazzjoni b'saħħitha u bosta interessi komuni. Qal li ġiet diskussa l-invażjoni fl-Ukrajna kif ukoll is-sitwazzjoni li qed taffaċċja l-Greċja kawżata t-Turkija. Sostna kif kemm Malta kif ukoll il-Greċja għandhom għan komuni, dak li jaħdmu għal stabbiltà fil-Libja. Tkellem ukoll dwar it-tisħiħ tal-kooperazzjoni fl-Unjoni Ewropea, il-qasam tat-turiżmu u kif ukoll il-migrazzjoni irregolari u kif se tiġi indirizzata din il-kwistjoni.